L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rebaħ l-onur prestiġjuż tal-aqwa ajruport skont id-daqs fil-kategorija tal-ajruporti il-5 u l-10 miljun passiġġier fis-sena. Dan il-premju prestiġjuż ingħata waqt iċ-ċerimonja tal-Airport Council International Europe Awards. L-Ajruport Malti għeleb kompetizzjoni jibsa mill-finalisti l-oħra fl-istess kategorija fosthom l-Ajruport ta' Brussell u ta' Seville. Fi-stqarrija mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ntqal li dan it-titlu ingħata lill-ajruporti li wrew ir-reżiljenza tagħhom is-sena l-oħra b'mod partikolari fl-oqsma ta' pjanar strateġiku, it-tmexxija tal-operat u l-prestazzjoni finanzjarja tal-kumpanija. Is-sena li għaddiet l-Ajruport Malti kellu l-aħjar riżultanti fih dan ir-Reġjun Ewropew waqt li nieda pjan ta' investiment ta' 250 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Alan Borg, sostna li mingħajr il-kontribuzzjoni ta' kull ħaddiem ma kienx inkiseb is-suċċess li kien hemm fl-aħħar sena. Sostna li l-Ajruport Malti dieħel fi żmien ta' trasformazzjoni fejn se jkompli saħħa r-reżiljenza tal-operat biex pajjiżna ikollu ajruport li jilqa' għall-futur.